Gvern nazzjonalista kellu aġir infantili billi ma rridx iżomm kelmtu fuq inċentiv ta' darba mal-produtturi tal-film ta' Hollywood Troy li l-attur prinċipali fih kien iċ-ċelebri Brad Pitt. Espona dan kollu Malcolm Sherry Ferrante, produttur fl-industrija tal-films għal aktar minn 30 sena. F'artiklu f'The Times li fih mal-ewwel għamilha ċara li mhux qiegħed hawn biex jiddefendi xi partit politiku, Sherry Ferrante nota l-istat ta' abbandunu ħażin li kienet ħallit l-industrija tal-films taħt Gvern nazzjonalista, industrija li sena l-oħra ħallit 85 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Sherry Ferrante kiteb li dak iż-żmien fl-assenza ta' inċentivi fiskali biex jiġu attirati produzzjonijiet ta' films ħalli jinġibdu f'pajjiżna, għal darba kien ingħata inċentiv lill produtturi ta' Hollywood fuq il-film Troy. Dak iż-żmien Gvern nazzjonalista kien wiegħed li jirrifondi l-flus fuq pagi ta' ħaddiema Maltin f'din il-produzzjoni, iżda mbagħad reġa' darlu u ma rridx jonora l-weda tiegħu. Is-sitwazzjoni tant eskalat li l-Ministru tal-Finanzi ma rridx iħallas u mbagħad kellhom isiru interventi diretti minn Kastilja. Fl-artiklu fit-Times ġew innotati każijiet oħrajn fejn fost l-oħrajn intilef spazju għal produzzjonijiet tal-films minħabba l-aġir arroganti ta' Gvern nazzjonalista li ma kellu l-ebda interess lejn l-industrija tal-films. Apparti dan il-kritiku tal-films Mario Azzoppardi innota fuq Facebook li dak li sar il-ġimgħa li għaddiet, jiġifieri l-Mediterranean Film Festival, kien l-inqas li seta' jsir biex pajjiżna jiġbed l-attenzjoni tal-atturi ta' fama medja u ġurnalisti influenti f'suq kompetittiv ferm. Żied jgħid dwar il-ħolqien ta' xogħol u opportunitajiet kbar meta jiġu jinġibdu l-films f'pajjiżna u bihom il-Maltin jiksbu esperjenza li tgħinhom meta jaħdmu fuq produzzjonijiet Maltin biex il-livell ikompli jola. Sa dan it-tant fl-artiklu f'The Times ukoll saru referenzi għal ħatra ta' kummissarju tal-films taħt Gvern nazzjonalista li kien inkompetenti iżda l-amministrazzjoni ma rridix taf u baqgħet tiddefendih anke jekk kellu sitwazzjonijiet imbarazzanti ma' nies barranin involuti fl-industrija. Mhux se ngħid li gvernijiet laburisti m'għamlu żbalji, iżda din l-amministrazzjoni hija aktar proattiva fl-industrija tal-films u sar progress meta mqabbel ma' qabel. Irremarka Malcolm Sherry Ferrante li saħaq li l-industrija tkun waħda b'saħħitha meta jkollha infrastruttura tajba l-films u ammont sod ta' ħaddiema lokali. Is-sena l-oħra din l-industrija rat 24 produzzjoni jinħadmu hawnhekk b'att ta' ħaddiema differenti, minn mastru daxxi għal ħajjata għal atturi u persuni fit-tim tal-produzzjoni fost oħrajn ikollhom xogħol kontinwu fil-films.